Ninsabu fix-xahar ta' Ottubru li hu ddedikat tal-għarfien dwar il-kanċer u kif jista' jolqot lil kulħadd fil-varjazzjonijiet kollha tiegħu, kemm dawk komuni kif ukoll oħrajn rari. Ftit jaħsbu li wieħed mill-kanċers komuni, dak tas-sider u li ġeneralment nassoċjaw biss man-nisa, jista' wkoll jattakka lill-irġiel. Għalkemm ir-rata tal-każi hu inqas frekwenti minn tan-nisa, f'pajjiżna nsibu wkoll każi simili. Tkellimna ma' John Paul Abela, raġel li kien attiv u impenjat bil-familja tiegħu, iżda bħal sejjetta fil-bnazzi li ngħata l-aħbar ħażina fl-aħħar xhur li spiċċat ħarbtitlu l-ħajja ta' kuljum. L-ikbar problema li sibt huwa li meta jiena tkellimt ma' xi ħadd isma' għandi kanser tas-sider. Eħe oħtok ommok il-partner tiegħek lejjin. Mela allura l-ewwel ftit minuti kelli nindirizzhom biex jiena nispjega kif il-kanċer tas-sider ħakem lili bħala raġel. Abela qalilna li għalkemm l-ispeċjalisti jagħtuk l-aħjar kura possibbli, tibqa' taffaċċja mistoqsijiet li ftit jistgħu jiġbuhomlok. Dan hekk kif bħala raġel ma tistax tirrelata fuq dak li jħossu rġiel oħra, la darba l-ammont fis-sena u ftit ħafna. Qal li huwa għalhekk li jekk għal l-inqas dan kollu jservi ta' xi ħaġa, irġiel oħrajn ikunu jafu li jistgħu jsibu l-appoġġ li għandhom bżonn. Inti li titkellem ma' mara li għandha l-kanċer tas-sider. Ok, jista' jkun hemm empatija tgħidlek għamel kuraġġ, però jiena mhux l-empatija u l-kuraġġ kelli bżonn dak il-ħin, però kelli bżonn xi ħadd li jgħidli isma' no worry, nafu li din hija xi ħaġa li ma tantx taqbad lilna l-irġiel, però ħatgħaddi minn dil-fażi u mbagħad ħatissetilja. Things will smooth down. U kompla jgħidilna kif dwar il-kanċer tas-sider issir ħafna promozzjoni relatata għan-nisa, iżda mhux l-istess dwar l-irġiel. Għalhekk kappella anke bħala tobba tal-familja biex dak li jkun imur għandhom u darba kultant ikun iċċekkjat tal-kanċer ukoll la jeżisti. Abela qal li din il-prattika xi ħaġa li ma tiswix ħafna flus, fattibbli u xi ħaġa li dak li jkun jista' jħossu komdu biex jagħmel mat-tabib tiegħu. Biż-żewġ naħat jistgħu anke jitgħallmu minn xulxin. Bħalma kollha nafu, il-kanċer tas-sider fl-irġiel jimmanifesta ruħu meta jkun too late, jew jkun fi stadju avanzat. Jiena nsertajt lucky li il-ħaqtu fi stad bikri. U jiena rrid li minn din l-esperjenza tiegħi għalmenu joħroġ ħaġa ta' ġitu